ħafna. Inti kollox sew? Alright. New hairstyle tidher, ġvin? Iwa, grazzi għal Chris tal-Maf Hairdressing li jħuħsib li Xerqitlek. jagħmilni nies. Għalli l-lum ħanbiddillek l-istil. Tara. Jiena dejjem nħalli fideh. Xerqitlek, proċess tassew. Tax ħansaqsik l-ewwel ġan. X'saqsi nix tixtieq? 40 miljun, issib x'tagħmel bihom inti? 40 miljun sal-ewwel 3 miljuni 5 miljuni. Sewwa? Naf x'għandi nagħmel bihom. Tajjeb. Il-fuq minn 5 miljuni naħseb inqasamhom. Tqassamhom. U nonfoqhom u nberbaqhom. Għax il-pajjiż ġan qed jonfoq madwar 40 miljun fis-sena fuq problemi relatati ma' obeżità. Tgħidli għax darba jista' jiġi zero da, ngħidlek le. Tajjeb għax dak huwa xi ħaġa tal-fantasija. 40 miljun. Però 40 miljun naħseb bħala pajjiż insibu x'nagħmlu bihom. Inti bħala individwu sib x'tagħmel b'5. Ejja ngħidu jiena sib x'tagħmel b'5 oħra, dak għandna ġa 10. Fuq popolazzjoni Ekku. tit iktar minn 400,000 tgħidu 40 miljun. Huwa fenomenali. Jiġifieri jekk biss nitkellmu fuq numri, issa l-ħajjiet huma ħafna iktar prezzjużi minn sempliċement numri. Jiena għadnet nassorbi ċifra, ġifieri statistika minn 40 miljun. Ekku. Fuq problemi relatati ma' obeżità direttament, ġifieri. U di hija xi ħaġa enormi naħseb. Allura diġà turi kemm bħala pajjiż. Konxju ovvjament minna u hija xi ħaġa li jiena għandi waħda mill-prijoritajiet tiegħi li nixtieq nuża il-kull mezz li għandi fosthom ovvjament it-televiżjoni biex niġġieldu l-obeżità. Biss meta tabda tara ma kontx naf li hija daqshekk spiża fuq il-pajjiż. Hija inkredibbli. U naħseb jiena fl-opinjoni tiegħi nibdew mill-grassroots, mill-iktar affarijiet bażiċi. U llum kif dakinhar kellna pjan nagħmlu 21 raġuni u waqafna fin-nofs illum ħanamlu parti B. U kif wet anke naqra telespettaturi l-ġimgħa l-oħra, once li llum ħanlesti din il-lista ħanitlob lil Mario jew xi ħadd mit-tim tiegħek ġan biex itellaħħa fuq il-Facebook page tagħkom bażikament. Għax nixtieq illi min qed jarana sempliċiment jidħol fuq il-Facebook page, copy u paste u jipprintja dawn ir-raġunijiet. Għalfejn ġan. Għax meta inti l-affarijiet qegħdin quddiem għajnejk, ħatiftakarhom aktar. Mela pereżempju hemm min jgħid li isma' jiena taf x'nagħmel mal-friġġ, ritratt ta' kif nixtieq insir, jew ritratt ta' kif kont. Għax dak ħajfakkarni li ħuj, żomm naqra, jiena żgur bil-ġuħ. Għax jekk jiena m'iniex bil-ġuħ, raj dak ir-ritratt u qed wara merġa' laqgħa dik il-friġġ għax fil-verità kull m'għandi bżonn naqra arja, mhux li niekol. Allura llum ħarkomplu fuq it-tieni parti ta' dawk il-21 raġuni. U għal ma segwini anka darba l-oħra ġan, taw qed insemmu 21 raġuni il-qawl Malti jew l-idjoma sejħla li tixtieq tgħidlek tista' torqod ħafna safar b'ġebla waħda. Jiena la safar ma nħobbx nolqodhom anzi nħobb nagħmirhom. Allura ħanejt nistgħu norqdu ħafna plattini b'ġebla waħda. U daw il-plattini huma relatati max-xaħam u mad-dera. U fil-lista li jmiss hija il-famuża jiggles hawn min jgħidli nisħin ilbes eżempju ċingi jew nisħin xejjer għax jibda jiġġigilja li tperpir ta' jibidru ta' reġina hemm min jgħidlu dak. U naturalment bl-exercise għax inti ħatnaqqas ix-xaħam, ħatnaqqas l-ilma żejjed u għax ħadd is-soda il-muscles anke ta' jdejk dak il-ġigil ħajonqos ukoll. Mela dik importanti ħafna. Ħażżid inti is-sensittività jgħidula għall-insulina. Mela hawn ħafna min ukoll anke hawn Malta jkollu bżonn iżid l-insulina billi jieħu l-mediċina. Fil-verità, meta aħna ħanżidu l-exercise, l-insulina jipproduċi il-ġisem ħajibda jinduna aktar biha biex nuża hekk. Jiġifieri, aħna jkollna bżonn hemm min kollu bżonn jieħu l-insulina għax ġismek qisu mhux jirreġistra kemm hemm jew kemm għandu bżonn insulina. Eżatt. Allura, meta inti tiffine tuna il-ġismek u ħajkun iktar konxju ta' kemm hemm diġà insulina. Jiġifieri l-insulina naturali tibda tkun iktar reattiva. Iktar reattiva, m'hawnx bħalek. Allura iva mhux ta' b'xejn jkun hemm ħafna tobba, anke tobba illi jagħtu każ ta' vera x'għandu bżonn il-pazjent illi jgħidulu ismaħi. Jiena nista' npoġġik fuq kors ta' mediċini jew għandek l-alternattiva l-oħra. Itlef il-peace, ibda l-exercise għax forsi dawk il-mediċini jew innaqsuhom jew neliminawhom. Tajjeb dik hija l-għażla tagħna wkoll. Mela, waħda kbira, komuni ħafna, iktar ma jgħaddi żmien iktar qed insiba din ġan. Kemm hawn nies ibatu biex jorqdu. Ħafna. Mela jiena ħafna nies, jiġifieri impressjonanti tantu hekk li t-televiżjoni matul il-lejl huwa segwit sew ukoll. Interessanti. Għax ħafna nies ma jistgħux jorqdu. Apparti li nużaw ħafna l-smartphone li jżomm iktar imqajmin matul il-lejl ukoll. Dika oħra. U fil-fatt li sabu ġan illi meta aħna nagħmlu l-exercise
Għax il-muscles tagħna ħadmu, ħajrilaxxaw ċertu kimika, il-moħħ qisu ħajrċievi ċertu sinjali li jisma' jien għandi bżonn norqod. Allura ħajġelek anke ħajisfurzak b'mod naturali illi torqod. Waqt li jekk ġismek ma ħaddimtux, tipikament isu laqqas kważi hemm daqshekk. Asjaf meta għandu jistrieħ għandux bżonn jew le. Mitluf isu. Mhux programmat. Eżatt. Għaliex għax aħna mill-antik net konna minn dejjem niċċaqalqu. Mela anke jekk trid tiekol, trid titla' ma' siġra, jew trid taqta' xi ħaġa mill-għalqa, jew trid tikkaċċja għal xi annimal. Allura konna norqdu dejjem tajjeb. Għax huwa naturali li konna niċċaqalqu. Illum li kelli jiġi qed nifhem tajjeb ukoll illi jekk wieħed għandu jżomm rutina tal-irqad tgħin iktar. Immens. Dak huwa suġġett importanti ġannu nixtieq nerġgħu nsemmu ħanka fil-ġimgħat li ġejjin, illi idealment ħafna mill-ġimgħa, jekk mhux il-ġimgħa kollha, norqdu fl-istess ħin u nqumu fl-istess ħin. Għaliex, għax hekk ġismek ħad ipprogrammah illi jaf meta ħajqum, jaf meta ħajorqod, allura ħajjejn. Meta għandek tuża l-kamra tal-banju, kollox programmat u jkollok flow aħjar. Jkollok flow awtomatika, ġifieri dika vera prezzjuża, proset tassew xi dun semmuha next week. Mela, ukoll ħadd naqqas ir-riskju ta' problemi tal-qalb. Mela ħaġa ġib l-oħra, inqas ma torqod, iktar ħajkollok cravings l-għada, iktar ħajkollok kilba, speċjalment tal-affarijiet ta' zokkor, għax innuqqas tarqad iżid l-aptit anka ta' zokkor mhux tal-ikel biss, u dak it-zokkor nafu li ħajirriżulta anka f'żaqq ikbar. Żaqq ikbar ħad irriżulta mhux biss f'dera iktar skomda, u li tibda tgħid imma jiena m'għadu jiġini xejn, imma jiena m'iniex kuntent li qed nara fil-mera, qed nistħi jistidnuni mur il-baħar, imma ħajirriżulta wkoll potenzjalment f'xi attakk tal-qalb. Ekku, għax ħajżdiedu l-problemi tal-qalb. Dika naħseb li sejja ċara li iktar ma jkollna għadna kbir ifisser ikbar il-problemi fuq il-qalb. U qatt mu biżejjed li nsemmu ġanna xemmin u nifhem illi l-ewwel qabel kollox ipoġġi l-familja jgħidlek jiena ħej għax dak il-ħin ikolli tfal, għax dak il-ħin għandi tfal ta' tfal jew għax dak il-ħin għandi hekk. Jekk inti m'intix ħadd tieħu ħsieb ta' żaqek biex inti se tgawdi tfal. U mhux se jgawduk. U se jfittxuk u ma jsibuk xejn nitkellmu ċari, ġifieri kien anke nies magħrufa ħafna riċentament illi sa filgħodu kienu tajjeb sa filgħaxija ħallewna. Ġifieri dik xi ħaġa importanti ħafna wkoll. Mela, naturalment, insemmi ħafna jiena fejn laqdem is-saħħa. Meta inti ħadd tmur ġo dawn il-gruppi organizzati, jista' jkun futbol, jista' jkun tmur tagħmel l-exercise organizzat. Xi klass. Xi klass, inti ħad iltaqa' ma' nies li huma simili tiegħek. Allura inti awtomatikament ħad tiġi influenzat jew influenzata anke mit-traits tagħhom. Mela kien għajt ma' persuna oħra li forsi la 6 xhur li bdiet tagħmel dawn is-sessions tal-exercise eżempju biex titlef il-pace, iżviluppat ċertu drawiet għax 6 xhur. ċertu drawiet ikunu żviluppajnihom. Bla dubju. Allura inti se titgħallem minn għandha. U ngħidlek id-dritt, iktar faċli titgħallem minn għand xi ħadd li qisu inti li huwa simili tiegħek milli minn għand xi coach. Jiena faċli għalija niġi u noqgħod imparla fuq l-esperjenza tiegħi u fuq xi studjajt. U dan imma jista' jkun li jkun daqsxejn maqtuħ mir-realtajiet li dak li jkun qed iħoss ta' kuljum. Jiena naf x'inhu l-aħjar, però ċertu affarijiet ma esperjenzajthomx. Mela jiena pereżempju qed tkellem fuqi, qatt ma kellix tfal, mela ma nafx jiġifieri l-istress ta' tfal. Qatt ma kellek żaq. Qatt ma kelli żaq laqqas. Allura ma tafx jiġifieri. ċertu tbatijiet, forsi nista' nifhimhom għax studjajthom nista' nimmaġina, imma ma sax nifhem eżatt minn xiex dak li jkun għaddej. Però meta inti għandek grupp ta' ħbieb illi bħalek l-istess qegħdin fl-istess sitwazzjoni preċiż, ara kemm tistgħu anke tgħinu lil xulxin. Dik hija xi ħaġa importanti ħafna. Ħadd tejjeb il-famuż BMI. Dan il-body mass index huwa kalkolu ta' kemm inti għandek tul kumparat ma' kemm tiżen. Ekku. Issa, meta aħna nkunu obeżi, mhux just overweight, però obeżi, ir-riski huma enormi. Mhux biss il-qalb, pressjoni, barra minn fuqna anke kanċer u affarijiet. Meta inti ħadd neħħi minn dak il-pis. Iva. It-tul ħajbqa' fejnu, allora dak il-BMI ħajjieb ħafna wkoll. Ħadd tejjeb anke il-famuża endurance. Ta' kemm jiena niflaħ nagħmel anke affarijiet matul il-ġurnata. U anke hemm terminu ħrejdu stamina. Kemm jiena nista' nagħmel affarijiet qabel ma nħossni eżawrita, jew qabel ma jgħid. Hemm min jgħid li ma' sitta ħej, low battery, ma jkolli abtit nagħmel xejn iktar, nibda nara biss is-sodda. Issa s-sitta nafu illi pjuttost huwa daqsxejn kmieni. Tajjeb. U hemm min jgħid li Marelli jasal ir-raġel mix-xogħol mill-ewwel imur jorqod jew mill-ewwel jibda jonos fuq is-sodda, jew fuq is-sufan, għafu li għandhom is-sitta. Mela, anke jekk inti ħad tkun aħjar fiżikament, ħajkollok aktar enerġija għal min tħobb. 100%. Għax dan possibbli tgħix għax-xogħol biss.
Ma jagħmel sens li tgħix għax-xogħol biss. U laqqas huwa worth it il-ħajja nafu kif inhi, illi tgħid all right, ma lejna ma rridx ngħix għax-xogħol biss, ħa naħdem 4 sigħat kuljum. Jekk tista' ifhimni go ahead. Imma ħafna minna ma jistgħux jaħdmu 4 sigħat kuljum. Allura inti flok ma tgħid ħannaqqas ix-xogħol. Ħantejjeb ġismi biex il-ġurnata tiegħi niflaħ iktar. Niflaħ iktar, nista' nġebbida u intawwala u nsib ħin naqra iktar għal affarijiet li huma importanti. Mhux insib ħin għal kollox. F'liema sens. Bravu. Mela, għaw daw it-termini ġan, illi ma naqbilx magħhom. Per eżempju, jgħidulek no pain, no gain. Fil-verità, waqt l-exercise qed tkun qiegħda tweġġa għax pain huwa uġieħ, m'intix ħadd tagħmel ġid. No effort, no gain, iwa. Imma pain ta' ħajn ma darix juġani u nagħmel daw, imma la qed nagħmelhom naħseb qed nagħmel il-ġid. Le, jekk qed tħoss l-uġieħ, ibdlu. U oħra hija din, li hawn min jgħidlek isma' trid issib ħin għal kollox. Le, please, sib ħin għall-aktar affarijiet li huma essenzjali għalik. Għax biex insib ħin għal kollox, ġifieri mela orrajt ngħaddi darba l-art immur nonxor, le, aqbad l-iktar affarijiet li huma importanti. Kun selettiv, ġifieri. Selettiv. Li inti ma tistax tagħmel illum, forsi jagħmilhom darba oħra. Idealment, minn dik il-lista li inti għandek ta' affarijiet, ara minna x'tista' tiddelega. Tgħid isma' jiena ħaniftiehem mal-ġara biex illum iwasslu tfal eżempju l-mużew, mhux immur jien. Tajjeb dik waħda. Jew illum l-art billi ngħaddi għada ma ħajġri xejn. Kun selettiva. Għażel l-aktar affarijiet importanti. F'kollox di taħseb, ġifieri jiena minn dak li jkun jgħidlek laħħaq ma kollox jew għamel kollox. Le, għażel x'għandek tagħmel. Mhux realistika u ngħidlek oħra, perikoluża. Ħafna stress fuqek għalfejn inti għandek tagħmel kollox fil-ħajja. Perikoluża mens. L-aħħar tnej li ħansemmi ġan. Ħadd impressjona t-tabib. F'liema sens. Ġifieri. Mela inti apparti li ħadd tagħmel wa tajjeb għalik. Ma tieħux pjaċir illi tmur għand it-tabib u jgħidlek u prosi x'bejn it-testijiet tad-demm ġew aħjar minn sena ilu, minn 6 xhur ilu. Sejra hekk, prosit tassew. Kulħadd jieħu gost bil-prosit u waħed minnhom, wieħed mill-nies l-iktar li jista' jgħidlek prosit ħajkun it-tabib għax ħajkun għamillek it-test tad-demm u jsibek aħjar. Mela dik oħra wkoll. L-aħħar mhux l-inqas ma nistax ma nagħlaqx il-lista nhar ma ngħidu illi jiena ħanider tal-ġen. L-exercise, ħajtik posċer aħjar, ħajtik il-konfidenza, ħajnaqqaslek ix-xaħam, allura ħwejjeġ ħajoqogħdu aħjar, ħatilbes sajżis iżgħar u inti ħatirrelata b'mod iktar konfidenti. Dik li tħoss ġewwa qas nista' nispjegha jiena. Il-laħwa kemm tħossok tajjeb illi jirnexxielek tilbes ħwejjeġ aħjar, illi taf li joqogħdu fuqek aħjar, illi anke man-nies jekk qed tpoġġi bil-qiegħda mhux qed joħroġlok ix-xaħam law, ix-xaħam lem u dak it-tbaħ bih żejjed. Ħabib tiegħi spjegaj li vera u xbitni mejlux. Għalli kont qisni għandi l-ktajjen ma' spallejja, monqi, ma' dari, soċjalment xi ħaġa tiġbidni lura. U ħafna nies joqogħdu lura ħabba fejn. Ekku. Anke milli jitkellmu, anke biex jagħmlu punt. Għax inkella jekk ikunu the center of attention, iħossu l-kwad tħares lej żaqhom lej il-moves aħna ngħidulhom żgħib iż-żejżiet tal-irġiel. Għax hemm min jgħid li nitkellmu ħafna fuq in-nisa, ma anke l-irġiel għandhom ħafna xaħam. Żgur li għandhom. Tajjeb nagħmlu xi ħaġa. Issa l-exercise ħassibu anka fuq il-page ta' Ġan. Minn hawn ftit tal-minuti oħra, anzi issa minn hawn 2 minuti oħra. Ħaniħossib illi intellaħħom fuq il-paġna tiegħi ta' Facebook ħalli wieħed ikun jista' jimxi magħhom u tiċċaqla għax dak iktar importanti. Grazzi lilek Matteos, aħna mmorru għal waqfa ta' Telebeħ la niġu lura għandna lil ħatħlif Peter Carbonaro. Aw magħna.